Aktarx li jinti ħatt euro 16 il zida fil-ġima. U l-Prim-Ministri argumenta li dik li kien ħakek. Imma fl-istess waqt li qed jargumenta ek, sirna nafu li l-Prim-Ministru ta' li, U li ta l U l-sħabu tal-kabinet li l ministru s-Segretarji parlamentari. Zewċ pagi. Għifiri għall-istess xol, kienu qed jieħdu zewċ pagi. Ta' għom li l eku kollux. Imma minn fuq ħad id-deċizjoni sentajnu nofsilu. U ma kien qal il ħadd Skoprejnija kważi kombinazzjoni fil-parlament, ftit tal-jemilu. U mbad biex forsi nalaqħal-ijin l ewwel wieħed għallu li ħajtu għom li blura anka li li ta' njatun iżewċ pagi, 120.000 fuq 5 snin. It-tweġiba tijie, jimmini xalbeħ, mandiċ dritt għal-żewċ pagi għax id-deċenza t li għal xol wieħed tieħu salarju wieħed. U jgħid lek ukoll is-sens komun. U fuq kollox il-Prim Ministru jrid ikun jaf u jrid jifhem li l-poplu Malti għawċi fl-istess żmien li qed jiffaċċja kontijiet ta' tad-dawlu tal-ilma, il-prezz soli tal gas il-prezz tal-petrol, il-prezz tad-diesel. Ħafna minnkom anke ħajkunu qed inħallsu minn Jannar li ġej u ħatola s-sententa wara żieda fil-bolla mhuwiex aċċettabbli li jkollok il-Prim Ministru u l-Ministri tijaw il-li jihdu paga doppja. Il-familji jistħuq ferm u ferm aħjar.